Insellmilkom, illum il-ħamis 28 ta' Jannar. Il-Knisja tiċċelebra l-ħajja ta' San Tumas ta' Aquino, Patri Dominikan, Duttur tal-Knisja u Patrun tal-Iskejjel Kattoliċi. Nilqakom għal-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Omulej Alla tiegħi, għatini moħħ biex narfek, qalb biex nfittxek, erf biex insibek, imġiba biex noġob lilek, perseveranza determinata fl-istennija tiegħek u tama li fl-aħħar inħadnek miegħi. Amen. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Kif smajtu fil-bidu ta' din il-Qudiesa qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Tumas ta' Aquino. Twilet madwar l-1224 jew 25 u miet qabel malaq 50 sena fl-1274. U għawim liħet mill-teoloġi li żgied kbar li qatt kellha l-Knisja. Kien bniedem li iddedika ħajtu għall-istudju tal-filosofija u tat-teoloġija u fl-ordni Dominikan huwa verament kewkba ta' erf u ta' qdusija. San Tumas ta' Aquino ħallilna mhux biss kitbiet sbieħ, fosthom forsi l-aqwa kitba tiegħu hija Summa teoloġika li hija propju l-ġabra ta' riflessjonijiet li tibda mill-ħolqien tal-bniedem sakemm il-bniedem jasal lura lejn Alla li ħalqu. U kien bniedem ukoll li jaraf japprezza l-erf tal-filosofi Griegi bħalma kien Aristotile. Fil-fatt wara mewtu kien akkużat li iċċappas wisq ma' dawn l-elementi pagani. Imma Tumas li tgħallem fl-iskola ta' Albertu l-Kbir, Dominikan ieħor straordinarju, għallem li l-erf tal-bniedem huwa wkoll don ta' Alla u jwassalna biex narfuh dejjem iżjed. Fis-6 ta' Diċembru qabel ma miet tal-1273 waqt il-Qudiesa kellu esperjenza mistika u minn dak il-ħin ma kitibx iżjed. Ħass li dak kollu li kien kiteb ma setax joqgħod ħdejn ir-realtà li hu jipprova iwaslilna. Imbagħad miet ftit xhur wara fis-7 ta' Marzu. Llum nagħmlu l-festa tiegħu għaliex fis-seklu 14 il-fdalijiet tiegħu ittieħdu Franza fil-belt ta' Toulouse jew Tolosa u hemmhekk hemm il-fdalijiet li żjed prinċipali għaliex hemm ħafna relikwi ta' San Tumas ta' Aquino imxerdin madwar l-Italja u d-dinja, imma il-fdalijiet tiegħu il-qabar tiegħu illum qiegħed Tolosa. U kien 28 ta' Jannar meta l-fdalijiet tiegħu ġew trasferiti u għalhekk id-data tal-festa tal-lum. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu smajna li huwa l-patrun tal-Iskejjel Kattoliċi. Illum insellem lil kull min qiegħed isegwina, hemm skola partikolari li qiegħda ssegwina wkoll illum, imma permezz ta' dawn l-istudenti li qed isegwina nixtieq insellem ukoll lill-istudenti tal-iskejjel kollha Kattoliċi, imma wkoll tal-universitajiet. Ta' dawk kollha li b'qalb safja ifittxu li jarfu l-Alla u jkunu jafuh aħjar. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbu l-mulej li jarrafna il-qawwa tal-ħnina tiegħu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna f'San Tumas ta' Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa għal qdusija u ta' ħerqa għat-talim imqaddis
għamel li nifmu sew kull ma għallem u nsiru nixbħuh bl-imħabba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lut. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nitlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna il-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla, ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa, biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bil-masafi. Inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li għamlilna l-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-emil tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqat tagħna flimkien kif ħadu d-drawwa jagħmlu xi wħud. Għamlu l-qalb lil xulxin u dan wis aktar għandkom tagħmluh, aktar ma taraw li qiegħed joqrob il-jum. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruha u anqas ma jaħlef bil-qerq. Ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: jaqgħu il-mużbieħ iġibuh biex iqegħduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara jqegħduh għax m'hemm xejn moħħbi jekk mhux biex jingħaraf u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejh biex jisma' ħajjisma'. U għalilhom oqgħodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dobietna. Wieħed mis-sinjali ta' San Tomas d'Aquinu hija li fuq is-sider tiegħu ikun hemm isa bħal xemx tiddi. Ħafna drabi il-qaddisin narfuhom b'xi sinjal li f'kull biex ngħidu hekk rappreżentazzjoni tagħhom ikun preżenti biex jiddistingwihom minn qaddis ieħor. San Tomas kien verament dawl u Ġesu fil-Vanġelu jitkellem fuq il-mużbieħ li jitpoġġa mhux taħt is-sodda biex jinħeba imma fuq l-imnara. L-imnara kienet isa bħal stand li fuq tpoġġa il-mużbieħ biex ikun jista' idawwal iżjed
il-kamra jew inkella fejn tpoġġi l-mużbieħ. Minn hemmhekk l-imnara huwa allura reċipjent li fuqu kienu ipoġġu l-mużbieħ taż-żejt u tkun tista' anke iġġorru mingħajr diffikultà. Kien mod kif inti id-dawl ixxerdu ma' kamra li għandha bżonn id-dawl. U Ġesu juża din l-immaġini qawwija li ġie bħala dawl, hekk jgħidilna pereżempju il-Vanġelu ta' San Ġwan fil-bidu, u kien id-dawl u ġie fid-dinja. Dawl jiddi fid-dlam. Ġesu wkoll jinsisti li dak li qed jgħid lid-dixxipli fil-moħħbi fl-intimità tagħhom se jkun hemm mument meta jiġi magħruf. Nistgħu ngħidu li San Tomas d'Aquinu din il-ħaġa għamilha tul ħajtu kollha. Għaliex il-kitba tiegħu, it-tagħlim tiegħu kien frott tat-talb tiegħu. Kien jikkontempla il-Vanġelu, kien jikkontempla il-misteri ta' Alla, ta' Trinità Qaddisa, ta' Ġesu li ben Alla magħmul bniedem u kien jgħaddihom lill-oħrajn. U bekk l-għarfien tiegħu ma baqax mistur, ma ħallihx moħħbi għalih innifsu, imma permezz tiegħu dawwa lid-dinja. Lil San Tomas d'Aquinu aħna għandna dejn kbir miegħu u għatana l-isbaħ talb fuq l-Ewkaristija. Fil-fatt il-Papa kien talbu li jikteb it-talb għal-festa ta' Corpus Domini, għal-festa tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu. U t-talb u l-kant sabiħ li għadna nkantaw għall-Ewkaristija ġi miktub inkiteb minn San Tomas d'Aquinu. Anke dak li aħna ngħidulu tantum ergo, għati u anke dal-misteru għal-kubtejna. Dawk huma kliem, ovvjament huma bil-Malti, imma Tomas d'Aquinu kitibhom bil-Latin li aħna ta' spiss, kważi kuljum infakruhom. Nitolbu biex l-iskejjel tagħna ikunu skejjel fejn it-tagħlim ikun frott ta' kemm aħna qrib ta' Alla. Għandna bżonn ħafna tagħlim tax-xjenzi naturali, illum anke tal-kwistjoni tal-skills digitali, tagħlim tant importanti. Imma l-iskejjel tagħna jridu jkunu wkoll esperjenza ta' Alla. Din nitlob fuq l-iskejjel tagħna, l-istudenti tagħna, li l-ġenituri jafdawhom fidej l-iskejjel tal-Knisja. X'esperjenza ta' Alla qegħdin jieħdu? Qegħdin jiltaqgħu ma' Ġesu? Jew kif joħorġu mill-bib tal-iskola u jispiċċaw l-esperjenza tal-iskola minflok jersqu lejn Ġesu jitnaffru. Għax forsi ma jkunux ħadu toma tajba. Din hija l-mistoqsija li rridu nagħmlu lil nfusna meta nħarsu lejn l-iskejjel tagħna. Mhux kwistjoni ta' kemm ġejna l quddiem fl-eżamijiet biss, jew kemm għandna serjetà u dixxilpina, qegħdin inlaqqgħu l-istudenti tagħna ma' Ġesu. L-interċessjoni ta' San Tomas d'Aquinu nitolbu l-ewwel nett tal-familja Dominikana. Tomas d'Aquinu ġieled biex isir Dominikan, il-familja tiegħu ma rriditx assolutament. Fil-fatt arrestawh ħutu stess għax kien ġej minn familja kbira u żammewh maqful sena sħiħa biex forsi jibdel fehmtu. Imma kien rasu, mhux rasu jibsa, ma kien bniedem determinat. Kien ukoll Albertu l-Kbir meta ltaqa' miegħu ma' dan l-istudent straordinarju fehem il-ġenju ta' Tomas d'Aquinu. Qal sħabu kienu jinkuħax ma tantx kien ħobb jitkellem. Tomas d'Aquinu meta kien student kien bniedem silenzjuż u kien ftit qawwi, naqra iżjed minni, naħseb kien qawwi sew iżjed minni Tomas d'Aquinu. Kienu jgħidulu l-oġol, imma l-oġol mhux tad-deb, l-oġol mutu. U Albertu l-Kbir qalilhom tibżax meta tisimgħuh imbagħad mhux tisimgħuh intom, imma tisimgħu id-dinja kollha. Ejjew nitolbu biex it-teoloġi tagħna bl-erf kollu tagħhom u bix-xjenza kollha tagħhom iresquna
lejn Alla mhux lejhom infushom, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għalina biex qatt ma nibżgħu infittxu li narfu l-Alla dejjem iżjed. Kemm huwa importanti t-tagħlim. Anke San George Preka, il-Qaddis Malti, kienu ħobb jgħid it-tagħlim u l-għajn ta' kull ġid. Hekk Thomas d'Aquino jgħallimna kemm huwa għażiż u importanti t-tagħlim. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna morda b'mod speċjali dawk milquta bil-pandemija tal-COVID-19 il dawk kollha li qegħdin jieħu ħsiebhom, l-awtoritajiet tas-saħħa u tal-istat biex kulħadd jagħmel ħiltu u nieħdu deċiżjonijiet għaqlin u ta' kuraġġ. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej fil-ħina kbira tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej dbirek lilna u bl-interċessjoni ta' Thomas d'Aquino tarrafna il-ġmiel tiegħek u l-erf tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-munej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun joġbok o Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna nofrulek fit-tifkira ta' San Thomas d'Aquino biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Thomas d'Aquino, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazza Ommalla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Tomas d'Aquinu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mew tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejq.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobbs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna. Ħalli fit-tifkira ta' San Tomas d'Aquino nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emmil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lil-Alla. Ġej kif għadu kemm semmanna l-innu
Jien nadurak bil-qima adoro te devote miktub ukoll minn San Tomas d'Aquino. Nofru dan ir-Rożarju b'ringrazzjament ta' tant qaddisin li jgħinuna narfu minnu Alla tassew u kemm iħobbna. U nitolbu wkoll dan ir-Rożarju għall-iskejjel kollha tal-Knisja u għall-Universitajiet kollha Kattoliċi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dinubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem da dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Emela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. kont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben
u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal missier eternalla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tistoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, għalina, itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u int laqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beato Adeodata Pisani, itlob għalina, San Tomas d'Aquino, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rożarju u l-Barka Sagramentali iwasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 1281. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi u saħħa.